Żagħżugħ ta' 25 sena nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fi stqarrija mill-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi intqal li r-raġel mill-Pakistan instab mill-uffiċjali korrettivi waqt ir-rondi għal-ħabta tas-6 ta' filgħodu. Intqal li fiċ-ċella ma nstab xejn suspettuż u għalhekk l-ewwel indikazzjonijiet dejjem skont it-tmexxija tal-ħabs juru li l-priġunier miet waqt l-irqat. Id-direttur tal-ħabs ħabbar li ġew infurmati l-Pulizija ta' Distret b'dan il-każ filwaqt li nħatret inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Asta Charmaine Galea. Dwar din l-aħħar mewta, l-editur maniġerjali tal-Media Today, Xavier Balzan, sqal li din mhix materja ta' ċajt wara rekord ta' mwiet u insista li l-Ministru Byron Camilleri għadu qed jemmen f'direttur tal-ħabs li hu ddeskrivih bħala persuna li jmexxi l-ħabs b'mentalità medjevali. Ikkumenta wkoll il-professur Andrew Azzoppardi li wera dubji dwar kemm tista' tasal għal konklużjoni daqstant malajr fuq il-kawża tal-mewt. Mingħajr awtopsja u ddeċidejna, kiteb Andrew Azzoppardi. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-aħbar tal-mewt ta' persuna oħra fil-faċilità korrettiva ta' Kordin mill-ġdid fakkarna li l-gvern immexxi minn Robert Abela falla bl-aktar mod assolut fl-amministrazzjoni u r-riforma tal-ħabs. L-istqarrija ta' deputat Beppe Fenekadami tajt li nuqqas tazzjoni mill-Ministru Byron Camilleri trendih politikament responsabbli għal din it-traġedja li għaddej minna il-ħabs bħalissa.